Fl-aħħar snin il-kwistjoni tal-vjolenza domestika sfortunatament baqgħet ġerħa mhux daqstant sikta. F'pajjiżna smajna b'każi illi għaddu minnhom nisa u rġiel każi illi fihom ġeneralment ikun hemm involuti l-ulied innoċenti illi bl-aħtija ta' xejn sfortunatament jispiċċaw ikunu xhieda ta' aġir xejn denju u f'xi każi anke ġrajiet traġiċi. Diversi persuni jfittxu lajnuna f'shelters uħud wara bosta xhur u snin jistaportu abbuż. Oħrajn minkejja li jersqu il-qudiem wara żmien twil għal raġuni jew oħra xorta waħda jispiċċaw iħabtu wiċċhom ma' sfidi waħedhom. L-erba' filgħodu Net News tkellem mal-Ministru għall-Familja Michael Falzon fejn staqsejnieh għalliema raġuni f'każi ta' vjolenza domestika l-istituzzjonijiet qed ikaxkru saqajhom. Il-Ministru jinsisti li dan mhux mument sabiħ għal min huwa involut fit-tmexxija. Kemm huwa importanti li brabta ma' vjolenza domestika l-istituzzjonijiet ma jkaxkru saqajhom? Ara, sfortunatament, u fil-politika jkollok momenti tajbin u momenti ħżina u naħseb dak li realtajiet li rajna ma kienux l-aħjar momenti ta' min involut biex ngħidlek fit-tmexxija. L-ixju sa' vjolenza domestika u mhux la ħsibhom kull soċjetà. Servizzi hemm u ovvju huma li hemm fejn investu aktar. Li wieħed ħares lejn dan il-fenomenu naħseb nkunu preżuntużi jekk xi darba nippretendu li mhux se jkollna każi. Raġuni hija ċara min kif jistgħu minnu l-awtorità tkun preżenti f'kull dar u tista' tipprevjeni kollox. Qegħdin naħdmu fuq dan is-settur, irridu naħdmu aktar u forsi wkoll hawnhekk nagħmel l-istess appell. Xi kultant il-vittma jħossi li huwa għandu tort. L-appell tiegħi hu isma' jekk inti qed tibagħti minn ejja l-quddiem. U naħseb dak li kbar appell li nistgħu nagħmlu f'dan il-każ. Preżentament fil-qorti hemm aktar minn 1400 każ pendenti ta' vjolenza domestika, każi li ħafna minnhom qed idumu xhur jew mhux snin biex jiġu deċiżi. Net News staqsa wkoll dwar il-kwistjoni ta' saħħa mentali f'pajjiżna u l-istigma li għadha qawwija. Il-Ministru saħaq illi sfortunatament iċ-ċifri juru illi f'pajjiżna persuna minn kull tlieta xi darba jew oħra se ssofri minn sfidi ta' saħħa mentali. Wastqar li dan is-suġġett irid jingħata l-importanza li jixraqlu jeħtieġ illi l-awtoritajiet jinbuttaw aktar f'dan il-qasam. Michael Falzon appella wkoll lin-nies sabiex ma jibżgħux jersqu l-quddiem u jfittxu l-għajnuna fi kwalunkwe każ.